F'jum Santa Maria saret il seba edizzjoni tal-Pellegrinaċ tal-Muturi organizzat fl-imkiem mal parroċċi tal-Imġar u ħaddingli li t-nejn u dedikati l-Santa Maria. Tkellimna dwar il-ħsib oriġinali ta' din l-attività li t-mullura disa snine. F'tejmna ma l-arċi pridlik din kuntun <imitation> il-li namlu xaħġa pal-egranaċ peress li il-Santa Maria man iċe rabra u xillum, e iċe rabra u għara l-ewel ta' 15 ta' wissu, għallu għarak u l-imġarru xaħġa xie uħra minn-nawdix. Għanna ġibiri d-ġidajna il-li bejnietna namlu del-paregranaċ għal-moturi u dejjem namlu għal-xaħġa li dejjem varjaw D-sena għasjer għal-Putin u bħala ġesta solidarieta wa dan il-pellegrina ċinġabret is il somma sabiħa ta' 1000 euro bris Putinu Kers. Dan sar sabiex tkun mejuna il-ħidma ta' Putinu Kers għal pazjenti Maltin u l-raba tagħhom li kunu jeħtieġu kura barra minn Malta issa li daħlu għal proġett kbir ta' akkomodazzjoni fiċ-ċentru ta' Londra. Dwar dan wa news tkellem ma' Anġel Kuxkir il-President ta' Putinu Kers dwar is-sinifikat ta' din l-attività. Ja xi ħaġa sabiħa li ngħaqdu llum il-Festa ta' Santa Marija, qed ningħaqdu hawnhekk niftakru fħadd ieħor u jgħinuna wkoll fil-proġett li għandna l-Ingilterra. Bħalissa kil babbin irrid irnexxielna nġibu s-sular u anke ħan nbidew nibnu kil babbin irrid f'Novembru, Diċembru. U għalhekk dawn il-proġett ħajkun qed joffri 27 appartament ieħor li jkunu qegħdin hemmhekk biex il pazjenti li jkunu qegħdin jitilgħu l-Ingilterra l-kura ikollhom post fejn joqogħdu.